Il-ġbir u riċiklaġġ tal-iskart huwa proċess meħtieġ sabiex ikollna ambjent aktar b'saħħtu u aktar indafa f'pajjiżna. Flaqa mas-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis, uffiċjali minn Green MT iddiskutew x'hemm bżonn isir biex dan il-proċess jitla livelli ieħor il fuq. Ġewwa Tard, kap eżekuttiv ta' Green MT, innota kif il-Kunsilli Lokali għandhom ir-rwol essenzjali f'dan l-aspett. Ovvjament, wieħed mill-stakeholders kbar li għandna f'din l-istorja kollha huwa il-Kunsilli Lokali. Għandna nagħmlu ġbir minn ġol Kunsilli Lokali permezz ta' Bring Insights, permezz ta' borza griża darba jew darbtejn fil-ġimgħa u diversi inizjattivi oħrajn minn ġo entitajiet kummerċjali li ovvjament jinbidlu wkoll minn żmien għal żmien skont l-eżiġenzi. Kienet innutata l-ħtieġa ta' pjan holistiku fejn ikun hemm struttura reġjonali sabiex jiġu meluba l-isfidi f'dan il-qasam. Intqal ukoll kif fost oħrajn l-iskemi ta' Green MT jieħdu ħsieb riċiklaġġ illi għandu x'jaqsam mal-qasam tal-pakkeġġjar kummerċjali billi tirriċikla 60% tal-materjal li jiġi użat. L-iskema ta' Green MT tikkonsisti minn ammont ta' membri produtturi jew importaturi li qegħdin jilħqu l-obbligi ambjentali tagħhom fejn jidħol l-iskart tal-pakkeġġjar billi jkunu membri ta' din l-iskema u l-iskema tilħaq l-obbligi għandhom tagħhom. Lilin minn dan ġew diskussi fost oħrajn il-problema ta' użu ħażin ta' Bring Insights f'ċertu lokalitajiet u l-bżonn li jkun hemm ħafna aktar infurzar f'dan il-qasam. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis qal li l-Gvern għandu lan li ssir riforma sabiex f'pajjiżna jkollna wkoll Green Wardens li xogħolhom ikun esklusivament is-sorveljanza tal-liġijiet ambjentali. Hemm ukoll il-ħsieb li tiġi organizzata ġurnata bl-isem Malta Recycle Day fejn il-Kunsilli Lokali flimkien ma' Green MT jaħdmu flimkien sabiex dan il-qasam jissaħħaħ.